L-Istrateġija Nazzjonali dwar il-ħiliet u d-direttiva dwar ir-rapportar korporattiv dwar is-sostenibilità kienu temi ewlenin li ġew diskussi waqt laqgħa tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD. Fil-fatt fl-ewwel parti tal-laqgħa rappreżentanti mill-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji u mir-Reġistru Kummerċjali ta' Malta ippreżentaw id-direttiva l-ġdida dwar ir-rapportar korporattiv dwar is-sostenibilità. Din id-direttiva għandha lan li tejjeb ir-responsabbiltà tal-kumpaniji fir-rigward tas-sostenibilità. Fit-tieni parti tal-laqgħa ġiet diskussa l-istrateġija l-ġdida dwar il-ħiliet li tiffoka fuq ħiliet diġitali u l-ekonomija ekoloġika. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima saq li din il-laqgħa tkompli tikkonferma kemm importanti li l-istudenti ikollhom l-aqwa opportunitajiet. Is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul enfasizza fuq l-importanza tal-ħiliet diġitali biex tħejji iż-żgħażagħ għall-futur. Waqt il-laqgħat tal-MCSD importanti li nibqgħu niddiskutu temi importanti biex inkomplu nsaħħu d-dinja tax-xogħol. Fl-ewwel tema ddiskutejna il-direttiva tal-Unjoni Ewropea magħrufa bħala l-Corporate Sustainability Reporting Directive, jiġifieri l-obbligu li wieħed jirrapporta dwar temi tal-ambjent, dwar temi soċjali u dwar temi ta' governanza u allura kif din ħadd impatta l-kumpaniji Maltin. Iċ-chairperson tal-MCSD il-Perit David Xwiereb qal li dawn id-diskussjonijiet jenfasizzaw l-importanza l-istrateġiji ekonomiċi ta' pajjiżna mas-suq tax-xogħol li dejjem jevolvu.